Robert Abela qed jipprova jitfa' tiegħu fuq ħadd ieħor jien ma rridx torrijiet f'Għawdex. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch filmat fejn iċċara l-pożizzjoni tiegħu fuq l-aħħar fake news imxerda minn Robert Abela b'reazzjoni għal dak li qal f'intervista rigward l-Skyline Policy. Skyline Policy li tassigura li żvilupp isir fejn għandu jkun u mhux b'tali mod li ma jkunx sostenibbli. Bil-Labor qed jipprova jqarraq u jisħaq li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch irid xi torrijiet f'Għawdex, iżda Alex Borch jagħmilha assolutament ċara illi hu ma jridx jara torrijiet fil-Gżira Ewċija. Dawn il-jumejn dawk li jiddejqu u jiddarsu jaraw il-Partit Nazzjonalista jerġa' jsib entużjażmu ġdid, ivvintaw li jiena rrid it-torrijiet f'Għawdex. Ħankun ċaru kif jgħidu l-Ingliżi, read my lips. Ma rridx nara torrijiet f'Għawdex. Dak li proponejt anzi jagħmel ċert li ma jiġrix hekk, li l-karatteristiċi tal-pajsaġġ Malti u dak Awċi ma jiġix jistona. Dik jgħidula Skyline Policy. Alex Borch saħaq li qed joħroġ dejjem aktar il-paniku tal-Partit Laburista fil-konfront ta' Partit Nazzjonalista ġdid mimli entużjażmu tant li spiċċa jilagħba tal-paladin ambjentali u fakkar dwar il-problemi varji li qed taffaċċja l-Gżira Ewċija anki tul dawn l-aħħar snin minn vapur second hand li l-Prim Ministru Robert Abela stess jirrifjuta jivvjaġġa bih għal sptar ġdid li qatt ma sar. Apparti minn hekk Alex Borch saħaq illi bil-fatti u dejjem kien hemm għall-Awċin u għall-ġid komuni ta' din il-gżira tant tal-qalb, il-Partit Nazzjonalista. Jiena li Għawdex mhuwiex sempliċi okkażjoni ta' darba fix-xahar għar-ritratti u dawra bil-kamera ma' kull kissja tarmak. Il-bżonnijiet ta' Għawdex nifhimhom u nifhimhom sew. Nerġa' nħeġġeġ lil Robert Abela biex ipoġġi il-paniku li għandu dwar il-Partit Nazzjonalista u jpoġġi l-Għawdex verament fuq l-aġenda. Inħeġġu jipprova jagħmel dawra f'Għawdex kif darba fil-passat ħeġġeġtu. Miċ-Ċirkewwa jirkeb fuq in-Nikolaws, monument tat-telqa lill-Awċin. Kif jinżel mill-vapur, iterraq ma' Għawdex u malajr jinduna li 700 miljun euro qatt ma missew mat-Toroq Awċin. Imbagħad jitla mit-Tiġrija r-Rabat u jħares lejn il-monument tal-Inkompetenza, il-mużew li qatt ma tlesta. Jitla sat-tela tal-isptar u jara jekk bl-400 miljun inbenix l-isptar. Imbagħad isaqsi l-Awċin fuq in-nuqqas ta' servizzi bażiċi tas-saħħa u li għalihom għandhom iterqu lejn Malta. Ftit mill-problemi bażiċi dawn. Fl-aħħar imbagħad jinżel sa Xlendi u Marsalforn u jara kemm fil-fatt huma paladini tal-ippjanar u kemm fil-fatt Għawdex m'hemmx torrijiet. Mela nieqfu bl-ispin u naraw verament x'għandu bżonn Għawdex. Naraw li l-ħtiġijiet bażiċi ta' Għawdex tal-Awċin verament jiġu mfassla u mwettqa u ma nitfgħux iktar bżar fl-għajnejn. Appell ta' Partit Nazzjonalista iffukat immexxi b'enerġija ġdida li tħares biss lejn l-interess tal-Gżejjer Maltin, kontrarju għal gvern li l-unika interess tiegħu hu li jqarraq bil-poplu u joħloq firda partiġjana minflok jagħmel dak li hu mitlub minnu li jġib l-ewwel lil dan il-pajjiż.